F'dibattitu tal-Awtorità tax-Xandir, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' allega diskriminazzjoni f'loti tal-mediċini. Iżda din id-darba l-Prim Ministru Joseph Muscat produċa traskrizzjoni fejn l-ispiżjara Ellul, l-istess waħda li qed tkun kwotata mill-Oppożizzjoni, issostni l-imkien ma semmi diskriminazzjoni politika. U allura għaliex il-press qalu hekk jistaqsuha. Il-press jien ma ktibx l-artiklu tgħid is-Sinjura Ellul, transkript huwa rrekordjat. Dak li qalet is-Sinjura Ellul, jiġifieri jew is-Sinjura Ellul qed tħawwad jew il-kap tal-Oppożizzjoni jrid mill-ġdid iqarraq. Busuttil kritika lill-Gvern għaliex l-istipendji żiedhom biss bi ftit ċenteżmi. Il-Prim Ministru wieġeb li għal Busuttil li kellu mal-1.5 miljun f'kontratti ftit ċenteżmi ma jagħmlux differenza. Min-naħa l-oħra dan il-Gvern se jkun qiegħed iżid l-istipendji sena wara sena. Busuttil kritika lill-Gvern li qed jiggverna għal tal-qalba biss. B'risposta għall-attakki personali ta' Busuttil kontra persuni li qed jaħdmu mal-Gvern, Muscat wieġeb hekk. Il-sistema li permezz tagħhom joħorġu tenders tal-isptar tal-mediċini u jinxtraw il-mediċini li sabu out of stock. Imexxija kuġinuh, dik ma jgħidilkomx. Jien sallum qatt metta, ħalla ħadd ma jgħid li naqa' f'dak il-livell li jaqa' l-kap tal-Oppożizzjoni, imma llum ngħidilu jekk ħajkun qed jkompli jitpassas b'dan il-mod. Innota wkoll kif Busuttil ħa 1.5 miljun f'konsulenzi minn barra l-ħlas li Gvern Nazzjonalista tali l-backbenchers tiegħu fost l-oħrajn. Tul id-dibattitu l-Prim Ministru kien pożittiv dwar pajjiżna u semma wħud mill-kisbiet ta' dan il-Gvern tul l-ewwel 14-il xahar. Irrefera l-Unjoni Ċivili fejn sostna li l-Partit Nazzjonalista ma jridx li l-familji u ċ-ċittadini ikunu kollha l-istess, filwaqt li bl-Unjoni Ċivili il-Gvern wera li jrid li l-familji kollha ikunu tal-ewwel klassi. Muscat żied jgħid li mhux se jgħid li l-problemi huma perċezzjoni, iżda l-Gvern beda jaħdem dwarhom b'uħud mir-riżultati diġà evidenti kif ikkonfermat mill-Kummissjoni Ewropea. Qal li qed issir ħidma fuq pjan biex fl-aħħar ikun miġġieled il-prekarjat li qis bħala waħda mill-pjagi tal-pajjiż. Il-Prim Ministru qal li b'wiċċu minn quddiem se jpoġġi lilu nnifsu għall-ġudizzju tal-poplu. Jien niġi qudiemkom għall-ġudizzju u jien ċert illi qed tifhmu dan il-messaġġ li permezz tiegħu nistgħu b'dan il-vot inkomplu nagħmlu minn Malta enerġija pożittiva.